Skit perfett min naħa tal-awtoritajiet tal-ħabs wara l-aħbar żvelata minn One News il-ħadd li għadda dwar sejba ta' ammont konsiderevoli ta' droga fil-ħabs ta' Kordin. Il-ħadd irrapportajna kif fil-possess ta' priġunier Libjan ta' 30 sena li qed jinżamm f'Diviżjoni 2 instabu ma' 30 gramma eroina. One News irrapporta li d-droga x'aktarx twadbet għal ġol ground tal-ħabs minn persuni mhux magħrufa min-naħa ta' barra tal-ħabs, x'aktarx min-naħa tal-ġnien illi hemm fil-ġemp tal-ħabs. One News kompla jistħarreġ dan il-każ fejn jirriżulta illi fl-inħawi fejn seħ il-każ hemm numru konsiderevoli ta' kameras tas-sigurtà. Madankollu sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon qed iqajmu mistoqsijiet dwar jekk dawn il-kameras jaħdmux jew jekk l-awtoritajiet tal-ħabs ikunux qegħdin isegwu dak li qed jiġri minn fuq il-kameras fejn droga spiċċat twadbet minn barra l-ħabs għal ġol ħabs. Il-proġunier li nqabad bid-droga jiskonta sentenza ta' 25 sena ħabs fuq qtil huwa twaqqaf wara sospett li kellhom l-uffiċjali tal-ħabs fi grupp ta' priġunieri illi s-sibt insistew li jinżlu jilagħbu l-futbol minkejja x-xita qliel illi kienet nieżla. Id-droga nstabet f'pakkett f'forma ta' ballun ta' tennis u dan sar sabiex ikun iktar faċli illi d-droga titwadda fil-post fejn kienet destinata. One News huwa informati li din mhix l-ewwel darba li d-droga spiċċat fil-ħabs b'dan il-metodu. Tantu hekk illi l-ġimgħa l-oħra 3 pakketti illi bejniethom kellhom għal 100 gramma eroina wkoll twadbu fil-ground min-naħa ta' barra. Madankollu id-droga laħqet inġabret mill-priġunieri.